Hemm bżonn ta' impjiegi li jħallu kwalità ta' ħajja aħjar għal poplu Malti wawċi, dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza li saret il-ġimgħa u li fakret il-175 anniversarju tal-Kamra tal-Kummerċ. Bernard Grech sostna li l-Kamra tal-Kummerċ hija waħda mill-aktar organizzazzjonijiet effettivi f'pajjiżna fejn il-ħidma ta' din il-Kamra f'diversi ċirkostanzi issarfet ukoll biex is-settur tan-negozju igawdi minn politika nazzjonali aktar b'saħħitha. Quddiem dawk preżenti għal dan l-avveniment fosthom diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra kif ukoll mistednin distinti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-ħidma nnifisha tal-Kamra tal-Kummerċ tixet l-importanza ta' din l-entità f'pajjiżna. Bernard Grech saħaq fuq il-bżonn li jinħolqu impjiegi li jsarfu fi kwalità ta' ħajja aħjar fil-waqt li qal il-mudell ekonomiku preżenti ta' pajjiżna qed iħalli impatt kbir li qed iwassal għall-għoli tal-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li pajjiż għandu bżonn viżjoni ekonomika u strateġija li tmur lil hinn minn 5 snin ta' leġislatura. Id-dinja se tkompli tevolvi u bekk se tkompli tpoġġi qudiemna sfidi daqskemm opportunitajiet. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' kommess li jikkopera mal-Gvern u mal-stakeholders kollha fosthom il-Kamra tal-Kummerċ għax irridu li l-ekonomija f'pajjiżna tkompli tikber. Għall-Partit Nazzjonalista il-kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha tibqa' l-aqwa u l-ewwel priorità. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella qal li l-Kamra tal-Kummerċ dejjem imxiet mal-iżvilupp kontemporanju ta' żminijiet dan hekk kif pajjiżna matul is-snin esperjenza diversi bidliet importanti u pożittivi fosthom is-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Il-President Vella saħaq li l-Kamra tal-Kummerċ qed taqdi rwol importanti ħafna f'pajjiżna fil-waqt li dejjem għandha tibqa' tħares il-membri kollha tagħha. Dawk preżenti kienu indirizzati wkoll mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb illi qalet li l-presidenti ta' qabilha bnew il-pedamenti li qed igawdu minnhom illum il-ġurnata. Hija saħqet fuq l-importanza li l-interessi tas-setturi kollha ikunu mħarsa fil-waqt li qalet li l-Kamra tal-Kummerċ se tibqa' tkun ta' għajnuna għan-negozji kollha. Marisa Xwiereb qalet ukoll li l-Kamra tal-Kummerċ tpoġġi l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox fil-waqt li tisħaq fuq il-prinċipji ta' governanza tajba u kundizzjonijiet tajba fuq il-post tax-xogħol fost affarijiet oħra. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli qalet li matul dawn l-aħħar sentejn issieħbu l-fuq minn 500 membru ġdid kif ukoll żdiedu l-membri nisa fih dan din l-organizzazzjoni. Hija sostniet li fil-futur se jkomplu jaħdmu fuq is-suċċessi li kisbu, itejbuhom kif ukoll ikomplu jżidu magħhom.